Wara kummenti li kitab fil-konfront tal-kanċiller tal-Ġermanja Angela Merkel meta qabbilha ma' Adolf Hitler, l-ambaxxatur ta' Malta għall-Finlandja Michael Samit Tabona ma kellux alternattivi oħra għajr biss li jirreżenja. Tul il-jum tal-ħadd kienu numru ta' rapporti li qalu li Malta se tkun twettaq apoloġija uffiċjali lill-Ġermanja wara kumment insensittiv bħal dan. B'sursi tagħna qalu li kumment bħal dan ajja mhux ftit ta' tħassib fil-Ministeru tal-Affarijiet Barranin, tantu hekk li bosta qalu li dan il-kumment imbarazza lill-Malta. Il-Ministru tal-Affarijiet Barranin Varz Bartolo qal li din l-apoloġija se tkun qed tintbagħat l-ambaxxata Ġermaniża fil-waqt li Samit Tabona kien ordinat ineħħi il-post minn fuq Facebook. Varz Bartolo qal ukoll li se jkun qiegħed joħroġ tfakkira l-ambaxxaturi biex jużaw il-medja soċjali b'mod responsabbli. Intant permezz ta' stqarrija firmata mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia u l-kellim tal-Oppożizzjoni l-Affarijiet Barranin u Ewropej Carmelo Mfsud Bonnici, il-Partit Nazzjonista qal li dan huwa aġir mill-aktar skorrett u l-bot minn kull kompartament dinjitus li wieħed jistenna minn membru fil-korp diplomatiku ta' pajjiżna. Mhux biss huwa kumment bla ebda mertu, imma huwa wkoll żbaljat fuq il-fatt li pajjiżna sab appoġġ kostanti mill-Ġermanja u b'mod partikolari mill-Kanċiller Angela Merkel li diversi drabi kienet ħajta divisa u spalla ta' appoġġ għal-Malta. Il-Partit Nazzjonista qal li wieħed jista' jkollu opinjoni varja dwar ħidmieta, imma ċertament tibqa' bniedma demokratika kristjana ċentru ta' stabilità fil-politika Ewropea li qatt ma tista' titqabbel ma' idejat tal-lemin estrem.